Is-Sibt tat-tielet ġimgħa tar-Randan. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 18, versi minn 9 sa 14. F'dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdru lill-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabbola. Żewġ irġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu: O Alla, niżżikħar li minix bħal bqija tal-bnedmin, ħalliela, inġusti, żinja, jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jiena nsum darbtej fil-ġimgħa u nħallas l-għexur ta' kull ma ndaħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wieqfa fil-bot anqas biss rid jerfa' jnejh lejn is-sema, imma beda jħabbat fuq sidru u jgħid: O Alla, ħenna lija għax jien midneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux l-ieħor niżel id-dar iġġustifikat, għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. L-Iskrittura twissina li Alla jopponi li minu superf imma jagħti l-grazzja lill-umli. Dan nistgħu nsibuh fil-ktieb tal-Proverbi, kapitlu 3, vers 34. Ġesu ipinġilna storja evidenti ta' żewġ irġiel li jitolbu. X'inhu il-punt jew il-lezzjoni li jridna nitalmu? San Luqa jagħtina idea. Ġesu iwissina dwar il-periklu li niddisprezzaw lil ħaddieħor. Il-preġudizzju u għar milli wieħed ikun aħrax f'imġiebtu. Attitudni bħal din toħroġ milli wieħed jassumi li hu kwalifikat biex ipoġġi fuq is-siġġu tal-ġudizzju u b'ċertezza jaraf min hu tajjeb u ġust. L-istorja ta' Ġesu ikkaġunat offiża għal dawk li kienu jikkonsidraw lil min kien jiġbor it-taxxi bħala li ma jistoqilhomx il-grazzja u l-favur ta' Alla. Kif seta' Ġesu ibaxxi kap reliġjuż u jolli midneb pubbliku? Il-parabbola ta' Ġesu titkellem dwar in-natura tat-talb u r-relazzjoni tagħna ma' Alla. Huwa jagħmel dan billi jikkontrasta żewġ tipi differenti ħafna ta' attitudnijiet lejn it-talb. Il-Fariżew li jirrappreżenta dawk li jiftaħru bil-pratiċi reliġjużi tagħhom intefaħ bih innifsu għad-detriment ta' ħaddieħor, mitluf fis-sodisfazzjon tiegħu innifsu u fil-ftaħir ta' dak li kien qed jgħix u kien qisu jitkellem miegħu innifsu aktar milli jitlob lil Alla. Barra minn hekk, użiet kliem ta' disprezz u preġudizzju fir-rigward tar-raġel ieħor li kien qiegħed jitlob fis-skiet. Il-Fariżew ipprova jiġġustifika lilu nnifsu, imma Alla biss jista' jiġġustifika. Il-Pubblikan li kien jirrappreżenta lil dawk li kienu iddisprezzati minn nies reliġjużi umilja lilu nnifsu quddiem Alla u talbu ħnina. It-talba tiegħu instemat minn Alla għaliex hu kien sobien għal dnubietu u fittex lil Alla b'qalb umli u niedma u bis-sinċerità minflok bis-supervja. Din il-parabbola tirrappreżenta kemm opportunità kif ukoll twissija. Is-supervja twassal għall-illużjoni u l-qerq fil-bniedem. L-umiltà tenna biex naraw lilna nfusna bħalma aħna tassew
u twassalna għal grazzja u l-ħnina ta' Alla. Alla jammar fil-qalb umli ta' dawk li jarfu li huma midinbin u li jafu li huma kontinwament fil-bżonn tal-ħnina u tal-grazzja ta' Alla li salvom. Alla ma jistax jismana jekk niddisprezzaw lill-oħrajn. Inti tfittex il-ħnina ta' Alla u turi ħnina lejn l-oħrajn, mod speċjali dawk li l-aktar issiba diffiċli biex tħobb u taħfer. Mulej, għamel li jimħabtek tikkontrolla l-ħsibijiet u l-azzjonijiet tiegħi, ħalli jien nagħmel dak li joġob lilek. Indur lejk ħelwa Marija u nitolbok biex turini int fejn jiena nieqsa mill-karità, mill-ħnina u mill-maħfra lejn il-proxmu tiegħi. Enni ma biex inkun ġeneruża u nagħti minni nnifsi u minn dak li għandi lill-oħrajn, bl-istess kejl ta' ġenerożità li bija int u ibnek tatuni kull ma neħtieġ. Amen.